Roberta Bela qed jibqa' jwebbes rasu qed jibqa' jiddefendi l-Ministri tiegħu akkosta kollox, determinat li jdaħħal l-emendi fil-liġi li jirrestrinġu l-inkjesti maġisterjali minkejja l-kritika enormi li qed jaffaċċja. Dan huwa attakk fuq il-ħidma tal-gvern biex tieqaf dik hija xi ħaġa li mhux se nippermettiha ħankun ċar ħafna over my dead body jridu jgħaddu, mhux se nħallihom ikissru ministri tiegħi, ċar ħafna. L-erba' filgħaxija l-Prim Ministru żamm il-pożizzjoni ċara tiegħu li jdaħħal dawn l-emendi li diġà ġew preżentati fi stadju tal-ewwel qari bil-Partit Nazzjonalista jiddikjara li se jivvota kontra dawn il-bidliet li jirrestrinġu s-saħħa taċ-ċittadini biex tintalab ġustizzja. U hekk kif ders komdu bid-domandi li bdew isirulu barra l-Parlament, il-Prim Ministru spiċċa anke attakka lill-ġurnalist tal-Malta Today. Dan mhux prijoritajiet bażwin, ġifieri kif tista' tiġġustifika li dik ġiet maġla imma dawn ir-riformi kollha l-oħra għadhom fl-arja. Naħseb id-domanda hija bażwija. Apparti il-medja, Roberta Bela attakka wkoll is-soċjetà ċivili f'pajjiżna u dawk illi skontu għandhom aġenda kontrih.